nirkompetu miegħu aħna tnejn ġifieri jiena u Xonx Kembri minn Birzabbuġa ġifieri minn Raħat Welidna. U Kensli u Spiridjoni Damatu dawk li nisserfhom mill-isla. Fimni meta konna żgħar dejjem nisimgħu li Birzabbuġa hemm ir-regatta ma kienx daqshekk popolari ġo Birzabbuġa, x'aħna minn Birzabbuġa dejjem Birzabbuġa. Tħajjarna konna grupp żgħażagħ hekk li nibdew. U kellimna l-wieħed membru tal-kumitat biex nibdew u bdejna nitrenjaw u mbagħad għaluna tridu taqtfu u qdifna l-ewwel darba. Kif nippreparaw għar-regatta, ġifieri għar-regatta tiġrija, m'hemmx biss it-taħriġ. Jinkludi wkoll li tieħu ħsieb id-dajes, il-manutenzjoni tad-dajes, żaba, armar, waqt is-season ta' training ġifieri tissetja d-dajs għalik, ġifieri għall-erba' qaddiefa li ħajkunu qegħdin jaqtfu, mhux ġast kemm tajt ħammur naqdef u ħanaqdef. Qabel tibda t-tellieqa ovvjament tħossok inċetat bil-fors u għax ma tħoss xejn, sin li ma jinteressakx tiġi. U jekk ħadd tmur biex terba'. Jew hemm jitmur tajjeb għall-inqas jew tagħti l-aħjar. Meta tgħid il-qaddif ta' regatta ġiet tfisser li rebħa. Fimni, id-dedikazzjoni li titfa' fiha u li tittiha tkun waslet u tkun in-return tkun ħadd is-suċċess. Imma anke jekk ma terbaħx, ma jfissirx li għamiltu għal xejn. Aħna li nagħmlu ma nagħmluhx għar-rebħa biss, nagħmluha għalina u nagħmluha l-imħabba l-sport.